Grazzi Edward. Nirringrazzja il-kellima poġġu bil-qiegħda. Nirringrazzja l-kellima kollha li kellna matul din il-konferenza ġenerali. Konferenza li jiena bħala president ta' dan il-partit kburi ħafna bid-diskussjonijiet li kellna matula kemm dwar il-mozzjoni infisha kif ukoll dwar is-suq tal-kera. Diskussjoni profonda u interessanti li nista' ngħidilkom li komplit u ser tkompli lil mill-konferenza ġenerali. Qabel inqiegħed il-mozzjonijiet li għandna l-vot, xtaqt naqsam, ma nafx ġara bid-dawl, xtaqt naqsam ftit ħsibijiet magħkom kemm dwar dak li ġie diskuss dwar il-mozzjoni kif ukoll fuq il-ġrajiet li esperjenzajna fl-aħħar ġranet. Il-Malti jgħid kliem ix-xieħ żomm fih u ser nibda dan l-intervent b'apoloġija. Nixtieq niskuża ruħi ma' dawk anzjani fil-partit, dawk li konsa ftit snin ilu immerihom meta kienu jgħiduli intom iż-żgħażagħ lin-nazzjonalisti ma tafuhomx. Kont immerihom għax kont naħseb li żmien ibiddel l-attitudnijiet li l-Partit Nazzjonalista li jippoppa sidru fuq id-demokrazija jemmen li huwa parti mill-istess demokrazija li jkollok alternanza fit-tmexxija tal-pajjiż u li kultant tajjeb li partit imur fl-oppożizzjoni biex jerġa' jsib lilu nnifsu. Nammetti li kont żbaljat u lil dawn l-anzjani ngħidilhom kemm kellkom raġun. Iżda minkejja dan u fil-waqt li dejjem titgħallem u li ma teskludi xejn, sabiħ ta' dan il-partit huwa li wara li ħattejna l-ħitan li kienu bnew wara snin fl-oppożizzjoni, il-kunċett ta' moviment ma żammux ħajsa l-elezzjoni ġenerali li għaddiet biss. Iżda bqajna rajna sal-lum stess bil-bibien miftuħin beraħ u dejjem nilqgħu aktar nies li jemmnu f'dan il-partit, li jemmnu fil-moviment li qed iġib il-bidla u li għandhom fiduċja sħiħa fit-tmexxija tal-Prim Ministru Joseph Muscat. In-nies ta' rida tajba jafu li d-dar naturali tagħhom huwa dan il-moviment. Dak li rajna fl-aħħar ġranet ma kienx episodju tal-mument, kienet strateġija pjanata li mbagħad fallit. Li bija l-Partit Nazzjonalista lab l-aħħar karta tiegħu, għalkemm wieħed ma jeskludix aktar karti disprati aktar ma jgħaddi żmien. Karta moqżieża bbażata fuq il-gideb li biha ħasbu u kixfu jdejhom li this is the last resort they have biex forsi jagħmlu xi tip ta' ħoss. Il-frustrazzjoni u lejra jwasluk biex tagħmel kollox. U meta tkun kap tal-oppożizzjoni u tinduna li f'4 snin sħaħ minkejja l-attakki fil-jakki kollha u l-attentati biex tiddistabbilizza l-pajjiż ma ċċaqlaqx pulzier biex ma ngħidx mar lura aktar minn ta' qablu, hemmhekk jibda l-paniku. Jibda l-paniku għaliex l-istampa li jkollok quddiemek tibda turik li l-istorja ħares lejk bħala falliment totali. Bħala l-unika kap ta' partit maġġuri mill-indipendenza law li ma tkunx servejt ta' Prim Ministru. Dak li jiġri meta tilbeż żarbun li ma jeġikx. Anzi mbagħad aktar frustranti li tkun liebeż żarbun ta' kap ta' partit u flok tmexxi inti għandek tnejn tlieta minni soħra imexxu lilek. Lil Joseph Muscat provaw jelbuh fuq diversi affarijiet politikament. Fallew f'kull attentat li għamlu u allura rridu jippruvaw b'xi mod minn għalihom jaslu biex jimminawh bl-aktar mod diżonest. U wara snin ta' kampanji distruttivi personali ħarġu bil-gidba faħxija li rajna fl-aħħar ġranet. Fl-aħħar ġranet rajna wkoll il-Gejtu Vella, kandidat nazzjonalista. Le tagħna l-pariri. Jagħti l-pariri li din il-konferenza ġenerali għalilna lilna delegati biex niġbru l-firem ħansejħu konferenza straordinarja u jittieħed vot ta' sfiduċja f'Joseph Muscat. Fil-waqt li nirringrazzjah tal-parir lil Gejtu Vella ngħidlu meta jasal iż-żmien l-unika vot li ħajpoġġja lih Joseph Muscat huwa dak tal-poplu.
fejn grazzi għal ħidma u riżultati li ġab għal pajjiż għal darb'oħra ser jerġa' jtieħ vot ta' fiduċja b'saħħtu biex ikompli jmexxi dan il-pajjiż. U jekk din il-konferenza tressaq vot fil-mexxej Joseph Muscat, dan ikun wieħed ta' fiduċja u ta' ringrazzjament. U jkun ukoll vot massiġġ b'saħħtu li lil Joseph jgħidlu kompli mexxi lil dan il-pajjiż u lil dan il-partit lejn aktar suċċess. Laqgħet insemmu s-suċċess xtaqt nagħlaq b'referenza lejn il-mozzjoni ewlenija li kellha qudiema din il-konferenza. U ħanifoka fuq dak li nħoss li hija l-aktar ħaġa importanti. Il-mozzjoni semmi diversi kisbiet li għamel dan il-gvern, imma semmi wkoll kapaċità kbira li dan il-gvern kellu u li l-ebda gvern ieħor ma kellu qabel. Il-kompetenza indiskussa ekonomika u finanzjarja u l-kuxjenza soċjali b'saħħitha tiegħu. Għal ħafna dawn huma żewġ affarijiet li jaħdmu kontra xulxin jew li jista' jkollok waħda u mhux l-oħra. Il-verità ma hija mod ieħor. Huwa inutli li jkollok ekonomija b'saħħitha li ma toħloqx ġid li jasal għand kulħadd, bħalma bl-istess mod huwa inutli li toħloq miżuri soċjali jekk m'għandekx ekonomija li tista' ssostni tal-miżuri. U f'dawn l-4 snin ħbieb ejja nirrealizzaw li bdilna totalment in-narrattiva politika fuq l-oqsma kruċjali tas-soċjetà tagħna. Jekk qabel konna nitkellmu fuq faqar li ma tista' tagħmel xejn biex tindirizzah, anzi kien hemm min jgħidilna perċezzjoni aħseb u wara kemm indirizzah, llum qed nitkellmu fuq kif ħaneqirdu għal kollox il-faqar f'dan il-pajjiż fejn f'4 snin diġà rajnih jonqos bin-nofs ta' dak li kien fl-2013. Jekk qabel konna nitkellmu fuq il-qasam tas-saħħa u l-edukazzjoni u jekk dawn mhux sostenibbli, dawn illum qed nitkellmu fuqhom bħala muturi ekonomiċi. Jekk qabel konna nisimgħu li l-istipendji mhux sostenibbli, illum dawn mhux tal-li ma nqatawx, tal-li żdiedu, ser ikomplu jiżdiedu u qed jingħataw lil min qed jirrepeti. U l-listija twila ħafna, enerġija, drittijiet ċivili, minn deficit daħlet kelma ġdida fil-vokabolarju dik ta' surplus. U dak kollu f'dawn l-4 snin. U għalhekk id-diskussjonijiet li kellna f'din il-konferenza u għalhekk kburin bl-impostazzjoni ideoloġika ta' dan il-moviment. Għaliex fil-waqt li bqajna lejali b'mod totali għal mission statement ta' dan il-partit, għal valuri li fuqhom missirijietna bnew dan il-partit, għarrafna naddattaw ruħna għażminijiet b'tali mod li pajjiżna llum għandu ekonomija b'saħħitha bla preċedent li biha nistgħu naħdmu sabiex inkomplu neqirdu l-faqar, insaħħu l-pensjonijiet, inwiesnu aktar il-persuni b'diżabilità, intejbu servizz tas-saħħa, insaħħu s-settur edukattiv, nattiraw aktar investiment, inkattru x-xogħol fil-pajjiż, inwiesnu aktar lil dawk li verament huma fil-bżonn sabiex bil-pedamenti li nbnew f'dawn l-4 snin, b'ottimizmu, b'mod pożittiv, b'serenità, inkunu aktar ambizzjużi għall-futur ta' dan il-pajjiż, ħalli bħalma wettaqna l-manifest li approvat din l-istess konferenza 4 snin ilu, meta jasal iż-żmien nresqu manifest li jkun pjan ta' kontinwazzjoni li jsaħħaħ id-direzzjoni ta' Malta l-qudiem lejn aktar suċċess.